Eżis telespettaturi ta' TVM2 insellmilkom u nilqakom għal din l-edizzjoni tal-programm tagħna Sensilhena. Nispera li tinsabu tajbin u llum flimkien magħkom ħankunu qegħdin naqsmu ftit ħsibijiet interessanti. Jirġa' jingħaqad magħna l-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma li konna qegħdin nieħdu vera gost niddiskutu miegħek matul dawn il-ġimgħat li għaddew. U naħseb in-nies barra qed isiru jafuk ftit iżjed ukoll u japprezzaw illi qed titkellem fuq ir-realtajiet ukoll li qegħdin ngħixu lkoll. Grazzi tal-opportunità. Illum se nislet propju minn xi ħaġa li għamilt referenza li inti fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet fejn konna qegħdin nittrattaw din ir-realtà tal-COVID. U anki realtà illi il-bniedem xi kultant kien qiegħed iħossu li qisu Alla. U f'daqqa waħda il-COVID beż bżitu qartlu isma' hemm xi ħadd ieħor aqwa minnek illi affarijiet illi forsi inti kont taħseb li għandek kollox taħt kontroll, m'għandekx kollox taħt kontroll, ma tistax tkun taf eżattament fil-futur x'ser jiġri, ma tistax tippjana assolutament kollox. Ġew ħafna affarijiet f'moħħi waqt li kont qed titkellem, jekk fost l-oħrajn, pereżempju dak li jgħid psikologu ta' fama internazzjonali, quote, jgħid il-bniedem meta jibda jimxi bil-wieqfa jgħid iħossu li qiegħed fuq il-quċċata tad-dinja u jibda jħoss li ħadd ma jistalih. U ħafna drabi quote jgħid li dan in-narċisizmu primarju mbagħad sekondarju jibqa' jkaxkru matul ħajtu kollha l-bniedem. Jaħseb li hu Alla, dinja fi ftit kliem hekk, forsi anki fil-lingwaġġ tagħna ngħiduha. Forsi anke biex nikkritikaw lil xi ħadd għax dak jaħseb li hu Alla li mess is-sema bidu. Imma jekk ikollna nirriflettu ir-realtà kif inhi nindunaw li aħna kull bniedem huwa frott l-ubbidjenza. X'jiġifieri frott l-ubbidjenza? Jiena sibt ruħi fil-ħajja u inti sibt ruħek fil-ħajja u kull min qiegħed jaranu jismana ħadd minna ma ddeċida li jgħix imma kulħadd sab ruħu fil-ħajja. It-tnissil u t-twelid tagħna u x'hekk huwa qatt ta' ubbidjenza. Li l-bniedem jagħmel, li jien nagħmel, li jien għamilt tgħidli kejf, imbagħad bil-konsapevolezza tiegħi bil-mod u x'hekk meta bdejt nikber, bdejt niġi aware, konxju, bdejt naċċetta din il-ħajja u mhux biss naċċettha, imma niggustha, nieħu gost biha u ngawdija. Imbagħad forsi ġrejt naqra oħra l-qudiem u flok li bdejt ingawdija u komplejt ingawdija biss u waqaft hemmhekk, sirt sit tagħha u immaġinajt li jiena s-sit tagħha. Imbagħad ħafna drabi meta jibdew id-diffikultajiet fil-ħajja jew fejn fien jew xi ftit problemi tas-saħħa fiżika jew tas-saħħa mentali, nibda ninduna li mhux veru din il-perċezzjoni din l-idea li jiena bnejt li jiena nista' kollox flok il-Missier Etern, jew ninduna li mhux veru u allura dak il-mument ta' kriżi jibnini lili u x'hekk huma żewġ aspetti ta' kriżi, ipoġġili saqaj iktar mar-realtà għax il-kriżi suppost li tgħinni inmiss iktar ir-realtà kif inhi. Jew inkella bil-maqlub nirribella u jiġini jara li għax jekk nirribella kontra tiegħi nnifsi, nirribella kontra Alla, kontra l-istorja, kontra il-ġrajiet, x'jiġri li noħloq ħafna defense mechanisms imbagħad illi jarmuni jitfgħuni iktar il-barra mir-realtà. U fil-waqt li jkolli s-sensazzjoni li jiena okej għax qiegħed nirrabja, qiegħed nirribella, imma fil-fatt dak li jkun qed jiġri jkun l-oppost tal-mod ta' kif qed inħossni. Inkun qiegħed assolutament nestranja ruħi nsir barrani fid-dinja li jiena qiegħed ngħix fiha. Imma din l-idea illi il-bniedem forsi jħossu li għandu kollox taħt kontroll, inkluż il-ħajja tiegħi taħt kontroll, jiġri jien f'moħħi nibda nagħmel dan il-pjan minn meta nkun żgħir illi forsi nibda nistudja u ngħid għax jien nixtieq nilħaq hekk u nixtieq li jkolli tfal meta jkolli daqshekk żmien u nixtieq niżżewweġ lil xi ħadd ta' dak il-livell u nixtieq immur hemmhekk. U jekk ma jiġrux dawn l-affarijiet fi żmien illi ddiżinjajt għalihom jiena, u l-bniedem xorta jħoss li ma ġratx forsi
b'mod naturali kif kellu jkun, mela ħa nipprova nagħmilha mod ieħor. Ħażin li l-bniedem jagħmel hekk u fiex tista' twasslu din. Naħseb li qabel ma nirrispondi jekk hux tajba jew ħażina attitudni bħal din, naħseb iridu nitilqu ftit iktar mill-bogħod billi nerġgħu niftakru dak li bdejna bih, illi aħna sibna ruħna fil-ħajja. Aħna maħniex sidin tal-ħajja. U l-ħajja meta. U xi li ma żiltix inti. Ma żilniex aħna. Sintendi mbagħad nagħmluha tagħna meta imma nagħmluha tagħna nagħmel tiegħi l-esperjenza ta' ħajti, mhux l-esperjenza tal-ħajja ta' ħaddieħor. Jiġifieri jien nista' nkun imbagħad sa ċertu punt u xekk sit tad-don tar-rigal li jien irċivejt ta' ħajti. Imma dak jibqa' rigal jibqa' don. Jiġifieri ħafna drabi ninsa ma' żmien ninsa li jien ġejt moti li l-nifsi b'rigal minn Alla. Ħafna drabi ninsija. U x'jiġri li meta ninsija? Naħseb mod żbaljat li jien issejt. U meta naħseb mod żbaljat li jien issejt, imbagħad nibda nbagħti u inġiel lil min ibagħti. Għaliex? Għax imbagħad il-ħajja tiegħi jrid nagħmilha kif irid jien, kif jidher li jien, skont il-kriterji ta' moħħi, skont u ma nibqax nistaqsi ngħid imma l-istorja ta' madwari, imma l-oħrajn, imma Alla x'irid minni. Imma s-sitwazzjoni li qed ngħix fiha x'inhi tgħidli. Imma Alla bil-kelma tiegħu x'inhu jitlob minni. Jiġifieri ma nibqax oġġett ta' sejħa, ma nibqax rigal, imma nsir sit u dik hija biċċa xogħol kbira. Jiġifieri meta jien inħossni rigal u moti b'rigal li l-nifsi għandi ħafna inqas responsabilità u ħafna inqas space milli meta jien inħossni s-sit tiegħi nnifsi u ta' kull ma hemm madwari. Hija wisq iktar peżanti il-ħajja għal min jaħseb illi ħajtu tiddependi kollha minnu. Wisq iktar ibsa, wisq iktar diffiċli. Ħafna iktar differenti meta jiena nikkonvinċi ruħi illi jien rigal. Jien rigal b'ċertifikat u xekk miktub fid-demm u fil-laħam tal-imħabba li Alla għandu għalija. Ġifieri meta nħares lejja nnifsi ngħid isma' jien rigal. Meta nħares lejk ngħid int rigal. Alla tak rigal lilek innifsek. U r-rigal li tak mhux għalik innifsek biss imma għalija wkoll. U jien għalik ukoll. Meta ngħixu b'dan il-mod il-ħajja, jiena naħseb li l-gratitudni li semmejna l-ġimgħa l-oħra, naħseb toħroġ ftit iktar f'saħħitha, ftit iktar qawwija. Fl-aħħar mill-aħħar illum jew għada se nħabbtu wiċċna mad-djufija tagħna. M'hemmx mod ieħor. Il-bniedem se jħabbat wiċċu mad-djufija tiegħu. U hemmhekk il-mument tas-si u n-no. U xek, jiġifieri jew inti se tirribella u tibqa' twebbes rasek u tkissira iktar, meta inti ssib ħajt quddiemek u tgħid le rid ngħaddi minn ġo fih jien ngħaddi minn ġo fih jien, irid inkissru l-ħajt. Xi tkisser il-ħajt jew rasek? Ħafna drabi tkisser rasek, mhux hekk? Imma jekk tgħid hemm il-ħajt, isma' ħanipprova ndur miegħu, ħanipprova naħseb tkun mod ieħor. Dalwaqt niddiskutu ftit imma x'jiġrilu l-bniedem meta jħabbat wiċċu ma' din l-għajta ta' drittijiet. Għaliex illum għandna dritt għal ħafna affarijiet, dritt għal kollox. U x'jiġrilu l-bniedem u kif jintilef fihom dawn id-drittijiet. Dalwaqt inkunu qegħdin niddiskutuh l-ewwel imma ħansegwu lil Hilary, l-istoriku tal-arti, Hilary Spiteri, illi llum ser joħodna naraw l-ornamenti fil-ħitani li hemm fil-konkatedral ta' San Ġwan. Ħalli naraw ftit dan il-filmat flimkien ma' Hilary. Erġajt ninsab fil-konkatedral ta' San Ġwan. Hekk propju l-ġimgħa li għaddiet tkellimna ħafna fuq il-ġenju ta' Mattia Preti u kif f'nofs is-seklu 17 minn dik li kienet knisja era huwa rnexxielu jikkonvertiha f'ġojjel tal-barokk. Il-Mattia Preti, it-timbru tiegħu li ħalla fuq din l-istruttura fuq din il-binja mhuwiex biss dak tal-pittura tal-volta. Iktar tard, meta Mattia Preti jistabilixxi ruħu Malta u saħħansitra anke jkollu bottega prolifika fej għandu ħafna għajnuna u artisti li qed jgħinuh. Huwa saħħansitra jiġi bħal speċi il-project manager ta' dan il-post u jibda dan iċ-ċiklu ta' dekorazzjoni li nafu llum propju imnaqqax fil-Franka Maltija. Hekk propju il-kappelli li nsibu
fin-naħat tal-ġnub tal-konkatedral huma id-diżinji tagħhom, id-dekorazzjoni hija kollha frott il-ġenju ta' Mattia Preti. Iktar tard fis-seklu 19 nafu li saru xi modifikazzjonijiet minħabba elementi li kienu jiddominaw dak iż-żmien b'mod speċjali fl-istil purista. Meta wieħed jippassiġġa minn taħt dawn in-navati jinduna kemm il-livell ta' dekorazzjoni huwa wieħed għoli. Infatti, id-disinji li wettaq Mattia Preti fuq il-karta ġew kollha imnaqxa fil-franka. Ħafna minnhom huma simboli relatati mal-lingwi differenti li jikkomponu l-Ordni ta' San Ġwan. Il-kwalità fil-konkatedral ta' San Ġwan mhijiex biss fuq l-elementi dekorattivi, imma nsibu wkoll il-kwalità tal-materja użata. Hekk propju nistgħu ninnutaw l-użu tad-deb feru, ukoll anke ħaġar prezzjuż u alabastri bħalma huwa l-lapis lazuli blu. Ħaġra prezzjuża li ħafna drabi tiġi mill-libgħat postijiet bħall-Afganistan. Huma propju dawn l-elementi li jsawru dan il-ġojjel barokk. Hija knisja li ħallit impatt qawwi fuq sens ikonografiku f'Malta. Ħafna mill-knejjes li ġew mibnija wara l-konkatedral ta' San Ġwan b'xi mod jew ieħor ġew influwenzati u l-arkitettura tirrispekkja propju dan il-ġojjel. L-istorja ta' din il-binja hija kolorita ħafna. Kien hemm żminijiet ta' glorja, kien hemm żminijiet li kienu pjuttost turmentużi. Nistgħu ngħidu li grazzi għal missirijietna u grazzi għal dawk il-kuraturi li minn dejjem raw din il-binja u identifikawha bħala patrimonju mhux biss nazzjonali imma anke fuq livelli kbar, li bis-saħħa tagħhom illum għadna nistgħu niġu u napprezzaw dan il-ġojjel. Lura fid-diskussjoni li llum għandna flimkien mal-Isqof ta' Għawdex qegħdin nitkellmu ftit dwar x'jiġrilu l-bniedem meta jaħseb illi hu Alla, meta jaħseb illi għandu kontroll assolut fuq il-ħajja tiegħu. U jintilef ukoll f'din il-kwistjoni ta' drittijiet illi tajjeb illi għandu l-bniedem, ġifieri illum hemm il-konvenzjoni ta' drittijiet umani illi Alla ħares ma kinux huma illi jissalvagwardjaw lill-bniedem. Naħseb li l-kisba ta' drittijiet tal-bniedem naħseb kienet mument storiku importanti ħafna fl-istorja tal-umanità. Però li jista' jiġri huwa dan illi ninsa li id-drittijiet tiegħi huma d-dmirijiet tiegħek u d-drittijiet tiegħek huma d-dmirijiet tiegħi. Tista' tispjega ftit aħjar? Mod sempliċi nistgħu ngħidu hekk illi id-dritt u d-dmir imorru flimkien, m'hemmx dritt mingħajr dmir. Għaliex għax drittijiet għandhom sens f'kuntest ta' relazzjoni bejn żewġ persuni jew iktar. Bil-fors ħajmorru flimkien. Fir-relazzjoni. Allura jekk għandi dritt jien u l-istess dritt għandek int, meta dritt huwa tiegħek, pereżempju, id-dritt li tiddefendi lilek innifsek, jew id-dritt tas-saħħa, id-dritt li ssib fejn tikkura lilek innifsek. Dak id-dritt tiegħek huwa d-dmir tiegħi. Jien irid nara u x'hekk kif se noħloq sitwazzjoni illi fija inti tista' tikkura lilek innifsek. Id-dritt ta' rispett lejn il-persuna, ħalli forsi naqbdu dritt li huwa aktar fil-familja pereżempju. Jekk jien għandi dritt li nkun rispettat, inti għandek id-dmir li tirrispettani. U bil-maqlub, jekk inti għandek id-dritt li tkun rispettata, jien għandi d-dmir li nirrispettak. Id-diffikultà qiegħda hawn il ħafna drabi dawn il-famużi drittijiet ikunu marbutin ma' idea egoċentrika tal-bniedem. Egoċentrika jiġifieri meta jien naħseb fiha biss. Jiena jimpurtani biss mid-drittijiet. Minn fejn nintlaqat jien, minn fejn nintmess jien, fejn nintmess ħażin jien, warrabli minn nofs għax se nirreaġixxi. U ma jimpurtanix imbagħad fejn immislilek ħażin, fejn nonqos lilek, fejn inweġġa lilek, dik ma tantx jimpurtani. Imma li ma rridux ninsew li d-drittijiet u d-dmirijiet huma il-minimu
il-minimu tal-konvivenza paċifika umana. Ġifieri, jekk aħna ma rridux niġu fl-idejn, jekk aħna ma rridu nirrispettaw il-bniedem, jekk il-bniedem irid jissopravvivi jibqa' jgħix u hekk, bil-fors jridu nżommu d-dmirijiet u d-drittijiet. Imma il-mulej tagħna barra d-drittijiet u d-dmirijiet tagħna rigali wisq isbaħ u aħjar. Jiena nixborhom f'sintesi fir-rigal kbir id-don kbir tal-imħabba. Jekk kien inħobb persuna kif jgħid San Pawl fl-Ittra lir-Rumani, jekk kien inħobb persuna minħobba tas-sew, allura jiena qatt mhu se jiġini frasi li nisraqa. Jiena qatt mhu se jiġini frasi li nweġġaħħa. Allura drittijiet u d-dmirijiet fejn tidħol l-imħabba, u għalhekk il-Kristjaneżmu hawnhekk skont l-idea tiegħi ma jirbaħlu ħadd. Jiġifieri għaliex huwa is-superament huwa l-milja u hekk tad-dritt u tad-dmir tal-bniedem. Imma llum fġieħ id-drittijiet qegħdin ukoll nieħdu r-riedni tal-ħajja tagħna u ta' ħadd ieħor ukoll. Ġifieri anke fejn jitlu drittijiet illi xi wħud forsi appoġġjaw favur l-abort jew inkella favur l-eutanasja. Ġifieri mhux biss jien nara mhux biss hemm id-dritt tiegħek bħala persuna, imma hemm ukoll id-dritt ta' persuna oħra illi inti qed tiċċidi għaliha wkoll. Interessanti mejlux kont nikol ma' ħbieb u ma' familja ħbieb tiegħu ir-raġel darfu għalli Donaton għalli Reagan taf x'kien jgħid u baqgħet f'moħħi. Għalli Reagan kien jgħid illi dawk li jġildu għad-dritt tal-abort huma kollha ħajjin. Jiġifieri ma batewx huma l-abort. Ma nafx jekk tiftihem, jiġifieri min qiegħed jiġġieled biex ikollu biex l-abort jgħaddi bħala liġi huwa ħaj, jiġifieri ommu ma ddeċidix li tagħmel abort, jew omma ma ddeċidix li tagħmel abort. Jekk iqum l-argument pereżempju ta' xi ħadd li jgħidlek jekk wieħed mid-drittijiet tal-bniedem u anki huwa li inti titwieled ikollok familja. U jien dik il-familja ma nistax intija. Allura mhux aħjar ma ntikx id-dritt li titwieled biex inti ma tkunx qiegħed ħajkollok ħajtek imċaħda mid-drittijiet l-oħra għaliex jien ma nistax intihomlok. Ġifieri jekk inweldek ma nistax intik familja, ma nistax intik ambjent sikur fejn inti tista' tgħix ġo fih. Allura forsi għaddili minn moħħi illi ngħid mela aħjar lanqas intik id-dritt titwieled lanqas. Jiena naħseb ma rridx nidħol fil-mertu ta' każijiet partikulari, għax imbagħad kull każ irid jittieħed għalih, sintendi il-ħajja tibqa' dritt assolut ta' kull min jirċevija. Il-ħajja don li aħna nirċievu, mhix deċiżjoni li xi ħadd jagħmel hija rigal. Hija rigal ta' Alla li aħna nirċievu u għalhekk jiena nħoss li jekk noħorġu minn din il-perspettiva ta' don ta' rigal, allura se ninfixlu, se nintilfu. Imma il-ħajja hi rigali don u kull ma ħaj, kull ma jgħix għandu dritt jibqa' jgħix. Din ngħidu aħna għal qtates, għal klieb, għal gamiem, għas-summien, kull ma ħaj, kull ma hu biex ngħidu hekk u hekk. Jiġifieri bi ftit għajnuna jista' jibqa' jgħix, jiena m'għandix dritt noqtlu. Aħseb wara meta niġu biex nitkellmu mill-bniedem, kemm hi xi ħaġa ħafna iktar delikata. Sintendi, ma rridx nidħol f'każistika ta' jew l-om jew it-tarbija dik hija storja oħra. Imma li jiena minn qabel ngħid għandi dritt nażel jekk inkomplix tqala jew le, jien naħseb illi nkun qiegħed nimla rasi li jien ftit iktar minn dak li jien. Inkun qiegħed naħseb nimmaġina illi jiena l-Alla li minix. U jiena nibża minn persuni bħal dawn għaliex għax jekk xi ħadd jieħu dritt f'idejh li jneħħi l-ħajja, allura min xiex dan se jżomm lura li ma jagħmilx. Persuna bħal din twerwirni tbeżżani. Nixtieq nirrakkonta daqsxejn ta' episodju forsi nispiċċaw bih għax inħossu. Niftakar darba kont qed nipprepara koppja ta' rajjes għażwiġ Ruma mhux hawn Ruma. U kienet katekista fil-parroċċa.
Jiġifieri ma kienx persuna mingħajr valuri u wkoll ma kienx katekista, ma kien fil-parroċċa, kien jiġi l-qudisa kull nhar ta' ħadd, jiġifieri. U niftakar kont nafhom sew għax kont nieħossibhom jien il-katekisti, u niftakar din il-mara qabdet tibki waqt li qiegħed din it-tfajla qabdet tibki waqt li qiegħed nagħmilha xi ftit mistoqsijiet hekk ta' qabel iż-żwieġ. Kont se nżewwiġhom jien. U għedtela x'għandek tibki? Qalt li fader, qalt li qiegħed nibża minnu. Qiegħed nibża minnu. Tibża minnu jiena nafu braġel, ġwejjed, twajjeb, ħelu. Kienu ħbib tiegħi da, ġifieri nafhom. U fl-aħħar qalt li fader qalt li dak li kkostrinġini biex nagħmel abort. Qalt li jiena ma rridx u kkostrinġini biex nagħmel abort. Qalt li jekk dan li ma tax każ tal-ħajja tat-tarbija, min se jiggarantili? Issa nixtieq li tafu għal-koppja, għax naħseb kieku wieħed jafa għal-koppja naħseb dak li qed ngħid iktar ikun qawwi u f'saħħtu. Għax minn barra ma kontx taħseb, ma kontx timmaġina li koppja affjatata dejjem qabdin f'xulxin kienu, ma kienx żmien il-Covid bħallum, allura dejjem imħadnin ma' xulxin, dejjem. Qalt li fader qalt li jiena nibża minnu. U mbagħad xek provajt jiena ngħinha lil din il-mara lilu wkoll għax imbagħad biex jagħmlu mixja proċess ċkejken għax kienu se jiżżewġu daqt ta' rikonċiljazzjoni ma' din il-ġrajja, ta' fejqan ta' dak li ġara fija f'din il-ġrajja. Ġifieri jien il-biża' tiegħi taf x'inhu illi meta sitwazzjonijiet bħal dawn ma neħduhomx bis-serjetà u nħalluhom joħroġ id-demm, ma nfejquhomx, imbagħad jista' jiġri li jew biex inħossni okej kważi nikkonvinċi li l-nifsi li jekk għandu jkun li hija xi ħaġa tajba u allura mhux jien biss għandi dritt nagħmel imma oħrajn ukoll għandhom dritt jagħmluha, anzi għandhom jagħmluha. Jew inkella nipprova nellimina warraba minn jiena akkumpanjajt ħafna nies. Aktar minn prinċipji jiena nitkellem minn esperjenzi għax akkumpanjajt ħafna nies jiġu in terms ma' din il-ġrajja traumatika fil-ħajja tagħhom. Dwar dan is-suġġett delikat immens, ħajkunna l-opportunità wkoll li fil-ġimgħat li ġejjin niddiskutu u nħoss li anki f'dawn il-ġimgħat jisu f'pajjiżna smajna iżjed, bdejna nisimgħu iżjed diskussjonijiet marbuta mal-valur tal-ħajja, ma' din il-kwistjoni jekk kienx favur il-ħajja jew favur l-għażla, pro-life, pro-choice, u nħossi li xi kultant in-nisrani jitfixkel, ma jkunx jaf eżattament fejn suppost li ma triq suppost imur, u naħseb li permessa dan il-programm forsi nkunu bl-Ingliż food for thought jew intukom sens ta' ftit gwida anki biex forsi din id-diskussjoni inkomplu anki fil-familji tagħna biex dak li jkun ikollu opinjoni formata wkoll fuq il-fidi tiegħu, fuq dak li qed tgħidilna l-Knisja. U hawnhekk nixtieq li jidħol ftit fil-programm Father Paul Ketkut il-Ġiżwita fejn illum ikompli jirrakkonta aktar mill-esperjenza tiegħu personali fil-belt ta' Kalkutta fl-Indja flimkien mal-Qaddisa Teresa. Waħda mill-affarijiet li hekk ammarkawni ħafna meta kont laqgħet nitkellmu fuq hekk l-esperjenza tiegħi l-Indja kienet il-faqar trement, il-ħmiġ ta' belt bħal Kalkutta. U tara minn kollox. U fost xeni li ma ninsaqat għadni qed nara wieħed tifel żgħir forsi kellu 7-8 snin illi dana kien blajdej, deħ kienu sa' minn gbieħ biss, u fuq il-bankina, waqt li n-nis għaddejjin, ħwienet tal-ussu, mux tal-ussu, tan għaddej fost il-bizibiljonies, fuq arkubteħ u fuq minn gbieħ, u bot tal-landa ġoħalqu biex jittallab il-karità. Tifel bot
bisnienu ma jistax iżommu mod ieħor, jimxi fost in-nies biex xi ħadd jitfalu xi ħaġa ġo fih. Isu kelb. Kelb jiġi ma' saqaj. U di xena ma tistax titlaq minn moħħi. U ma nistaqsix. X'in differenza bejn id-dinjità ta' bniedem u bniedem bla dinjità? Meta l-bniedem inġibuh għar minn annimal, għax annimal maħluq biex jimxi fuq 4 saqaj. Da maħluq biex iqum bil-wieqfa. It-tifel maħluq biex jikber. Biex jikber u jħares rasu l-fuq. Mhux rasu l-isfel, jitkarrab għal ftit ċentesmi. X'in id-dinjità tal-bniedem? U niftakar dik il-kelma tas-San 8. Mulej, kemm hu kbir ismek fuq din l-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Ftit inqas mill-anġli għamiltu fi żbuħija tiegħu. Dak it-tifel ftit inqas minn anġlu kien jew ftit iktar minn kelb. U d-dinjità mhijiex kwistjoni ta' kemm għandek flus, id-dinjità mhijiex kwistjoni ta' kemm int kapaċi, kemm int intelligenti, kemm int sabiħa, kemm għandek figer, dik mhux dinjità. Dik hija t-tibjit ta' barra li mbajdu bih il-ħitan. Imma il-vera dinjità hija il-prezzjożità tal-persuna minn ġewwa u li xi ħadd jarafha, jilqaħħa u jirrikonoxxiha dik id-dinjità. Le, jien ma nistax nużak għax inti bniedem, mhux għax inti intelligenti u se taqbadni. Le, jien ma nistax nisfruttak għax inti m'intix proprjetà tiegħi. Għavolja qed inħallsek u qed taħsilli l-kċina u qed taħsilli l-art. Ma nistax naħqrek jien għax qed inħallsek. Inti dinjituża daqs is-sit tal-palazz. Imma aħna kemm ninsewha din. U veru nittrattaw lil xulxin għal dak li naraw minn barra. Jkemm joħoxna dik. X'għandu x'jaqsam kemm joħoxna u kemm irqiegħa. Imma il-prezzjożità dik bint Alla ftit inqas minn anġlu għamilha Alla. Dik id-dinjità tagħha miet għaliha Ġesu u inti qasint kapaċi taċċetta l-idea tagħha jew il-figer tagħha. Din hija d-dinjità. Meta se nibdew napprezzaw il-xulxin u nożżu l-xulxin u nkunu rispettużi għal xulxin u mhux nużaw il-xulxin u narmu lil-xulxin bla doċċ skont ix-xewqat u l-bżonnijiet tagħna. Iva, it-talba tiegħi hija li qed m'għamilta dak it-tifel. Mulej meta se jsib xi ħadd li jgħinu jqum fuq saqajh u jħares biċċu minn quddiem lejn il-ħajja u lejn ħutu għaliex sab min jirrispettah. Grazzi lil Father Paul Ketkuti, baqalna l-aħħar minuta jew tnej li żjed l-aħħar kumment minn għandek Don Anton. Komment sempliċi ħafna, aħna indipendentement mill-liġijiet li għaddu l-istati u xek. Il-Kristjan, il-Nisrani għandu kuxjenza mdawla mill-Vanġelu. U allura jekk aħna rridu nkunu disċipli ta' Ġesu u xek, min jażel mod ieħor affarijiet jew, però id-disċiplu ta' Ġesu jaf li l-ħajja hija sagra, il-ħajja hija rigal, sa mitni s-sejl sakemm mhux tintemm mal-mewt għax tibqa' u xek. U nittamaw li flimkien il-koll niltaqgħu biex ingawduh hemm fuq. Jiena nirringrazzjak, onorati bil-preżenza tiegħek matul dawn il-5 programmi. Ħadu ħafna pjaċir żgur anki t-telespettaturi tagħna jsiru jafuk aktar, l-għawċin jafuk, imma forsi kienu ħafna Maltin li ma kinux jafuk u forsi anki permezz ta' dawn il-programmi hekk tħalt iżjed fid-djar ta' ħafna Maltin u għawċin. Ħajr lil CPI Media illi kull ġimgħa tim ta' produzzjoni iħejji dawn il-programmi għalikom, ħajr lil James the Meg Design and Interiors kif ukoll il-Portrade u tinsewx issegwu aktar informazzjoni dwar dan il-programm fuq il-Facebook page tagħna Sensilhena. Inselmilkom.